Il-kol kemm aħna għandna ġewwa fina tifel jew tifla mimlija fantażija? John Bonello huwa wieħed mill-kittieba Maltin li jarfu jgħaddu mill-ħolma realtà billi ħażżes stejjer ta' ħolmu ta' stajjil ewlieni fosthom permezz ta' triloġija Il-logħba tal-allat. Il-fantażija huwa ġeneru ta' letteratura li jinkludi fih avventura, azzjoni, iżda fuq kollox element ta' seħer dak li jagħmlu apparti minn letteratura oħra, minn ġeneri oħra. Insibu ħafna wkoll sitwazzjonijiet li nistgħu nsejħulhom ftit impossibbli, ispirati ħafna drabi mill-immaġinazzjoni tal-bniedem. Meta qed ngħidu impossibbli, ġifieri pereżempju għandek karattri, poteri sopranaturali jew sitwazzjonijiet fejn il-probabilità li jiġru fil-ħajja reali huma ftit. Peress li jiena dejjem rajt kodba għal tul ta' snin f'dak il-ġeneru, pereżempju l-ktieb favoriti għaj dejjem insemmi huwa The Lord of the Rings u The Hobbit ta' Tolkien, imbagħad hemm The Wheel of Time ta' Robert Jordan li huma kodba vasti ħafna li esploraw dinjiet vasti. U dawn it-tip ta' kodba ġaluk timmaġina, ġaluk tistaqsi, hemm ħafna misteru fihom. U jien xtaqt li nagħmel din il-ħaġa wkoll imma bil-sinna, bil-Malti. U bekk bdejt nikteb il-fantażija. Jiena ktibt triloġija fil-ġeneru tal-fantażija jisimha L-logħba tal-allat. Huma 3 kodba li jirrakkontaw il-ġrajja ta' 3 żgħażagħ li jsibu mezz kif mid-dinja tagħna jgħaddu għal dinja oħra parallela bħal tagħna, però fejn l-affarijiet jiġru mod ieħor milli jiġru hawnhekk. Din it-tielet qamar l-ewwel ktieb ta' din is-serje jintroduċina mal-karattri u fil-fatt insibu dali għadni kif it-tfal jirnexxilhom jgħaddu għad-dinja l-oħra. Waqt li t-tieni ktieb l-aħħar ħolma joħodna lura għal x'ġara qabel. Din hija tip ta' għanitek plot device li siba ħafna fil-ġeneru tal-fantażija fejn inti tilab ħafna bil-żminijiet differenti. Fil-waqt li mbagħad it-tielet ktieb, is-sitt taħwa jikkonkludi l-istorja kollha. Bit-tieni u t-tielet ktieb irbaħt ukoll il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb li huwa inkoraġġanti ħafna li taf li ġeneru daqstant li mhux daqshekk popolari xorta jista' jikkompeti ma' ġeneri oħra. Apparti din it-triloġija li għadni kif semmejt, għandu wkoll serje oħra li għadni kif bdejta, pubblikajt l-ewwel ktieb fiha jisimha Dystopia bħala serje u l-ewwel ktieb jismu It-Tar. Hija tip ta' fantażija differenti, din id-darba kif jisimha serje huwa ġeneru li jistejjaħ dystopjan li huwa bejn fantażija bejn fantaxxjenza imma normalment huwa dejjem irrakkontat f'dinja f'ambjent fejn aħna ma nixtiequx ngħixu, il-kontra ta' utopja infatti. Kien kważi dala mal kollox meta t-tifel u sħabu l-fittiexa l-oħra fl-aħħar waslu lura fil-post fejn kienu jgħixu. Binja enormi fuq il-quċċata tolja, imdawra bil-fdalijiet ta' raħal imdaqqas. Raħal imkeffen fis-skiet. 3 bibien enormi f'dik li kien fadal minn faċċata majestuża kienu jipproteġu dik il-binja li xi darba kienet issebbaħ iċ-ċentru tar-raħal. Ħafna snin qabel, it-tar preżenti u ftit anqas minn 400 ruħ sabu kien f'dak il-post u għamluh darhom. Qabel dak iż-żmien taħt it-tmexxija ta' tarijiet oħra, in-nies fih dan ix-xirka kollha ta' Tartaris kienu jgħixu qishom nomadi, iħufu minn żona l-oħra mingħajr qatt ma jieqfu mkien għal tul ta' żmien. Kienu jdumu biss iż-żmien li kien hemm bżonn biex ifittxu l-ikel f'żona partikolari, imbagħad jimxu għalli jmiss. Kienu jgħixu fil-biża' tal-baruni u l-ġgajta feroċi tiegħu. Għalhekk kienu jiċċaqalqu minn post tal-ieħor bla waqfien biex l-dewwa tagħhom ma jirnexxilhomx jiskopru fejn qegħdin. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti
lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.